Il-kampanja pożittiva tal-Partit Laburista għall-elezzjoni ġenerali ta' 30 ta' Mejju li ġej komplet ukoll matul it-tieni ġimgħa tal-kampanja elettorali. Il-ħadd, il-Prim Ministru Robert Abela indirizza Mastreli fin-Naxxar quddiem folla sabiħa huwa ħabbar li se jagħti żieda oħra fiċ-Children's Allowance għal familji bidħul baxx u medju. It-tnejn il-mexxej Laburista ħabbar aktar proposti bil-manifest elettorali tal-Partit Laburista fejn fost oħrajn ħabbar qotja ta' 1000 euro fis-sena lil kulħaddiem full-time Malti u Awċi. Dan fil-waqt li taħt Gvern Laburista ġdid se jkun hemm tnaqqis fit-taxxa għan-negozji fejn kumpaniji żaru medji se jibdew jiġu intaxxati brata ta' 25% flok 35%. Fil-għaxija taħt it-tinda f'Santa Venera, il-Prim Ministru ħabbar 3 proposti favur soċjetà aktar sportiva fosthom bilan li tonqos l-obeżità fost it-tfal. F'attività fis-Siġiewi, Dr. Abela ħabbar li Gvern Laburista ġdid se jestendi l-għajnuna għal kura barra minn xtutna u anka x-xiri ta' residenza wara separazzjoni jew divorzju. Il-Prim Ministru żar l-Emkast u l-tama żgħażagħ għamħabbar li Gvern Laburista ġdid se rikonoxxi internships u traineeships legalment u biħlas xieraq. F'attività f'Santa Luċija, Dr. Abela ħabbar numru ta' proposti favur aktar sosten għan negozji u imprendituri żgħażagħ. Dan fil-waqt li l-Partit Laburista ħabbar fond ta' 30 miljun euro għal restoranti biex jagħmlu it-titjib fl-istabbilimenti. Fil-melliħa, Dr. Abela ħabbar li anzjani li jiddeċidu ibijaw id-dar tagħhom biex jixtru proprjetà iżgħar bħal first time buyers mhux se jħallsu it-taxxa tal-boll. Il-mexxej Laburista jipproponi li l-bolla ta' self-employed ikun daqs ta' ħaddiem oħra. Il-ġimgħa il-Prim Ministru ħabbar proposti lil Partit Laburista jekk jingħata il-fiduċja se jagħti tax credit ta' 60% fuq kull investiment li negozju u kumpaniji jagħmlu fil-qalba diġitali u l-intelligenza artifiċjali. Fil-għaxija imbagħad il-Prim Ministru kien man-nies fix-xara Għawdex f'Mastreli. Dr. Abela ħabbar li mira ewlenija tal-manifest elettorali Laburista li konnettività bejn Malta u Għawdex se tiżdied b'25%. Il-Prim Ministru ħasem ukoll waqt il-podcast tal-Partit Laburista Isma' Din fejn ħabbar numru ta' proposti brabta mal-liġi tas-suċċessjoni. Din il-ġimgħa wkoll il-Prim Ministru inawgura is-servizz tal-Fasferi minn Taslima għal Buġibba l-Gżira Awċija. Il-Prim Ministru ħabbar ukoll investiment ġdid ta' 150 miljun euro fis-settur tal-Medtech li se tkun stabbilita fil-qasam industrijali ta' Ħalfar. F'din il-ġimgħa il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela nida wkoll il-kampanja ta' żgħażagħ Laburisti bit-tema Good Politics for Our Future. Dan f'attività mill-isbaħ maż-żgħażagħ ħdejn Forti Sant'Angelo. Int Malta, il-ħolma tiegħek, il-proġett tagħna.